Is-sigurta fit toruq ta' pajjiżna hija ta' priorità għamil ċara il ministru Berta Bela meta kienet wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti fit il laqa tal-kabinet li saret fl-ambitu tal-Expo tas-servizz pubbliku f'taqali. il prim ministru irrefera għal pjantazzjoni imħabbar ftit ta' xurilu bilan li kunaw aktar sigurta fit-toro tagħna u semma ukoll li anke -ka fil-kabinet. Saru diskussjonijiet dwar din il-materja. Irid il ukoll ukoll sinerġija bejn l awtoritajiet ta' trasport u għanka minn ikun jieti l-inkjesti maġisterjali, anka biex u koll, u diġa xsibna f'bidliet fuq livell ta' kabinet u koll, biex minn incidenti li jseħħu, nitalmu u nifitaw u koll ripetizjonijiet. Għalija, Iva, il-sigurta' fit-toroq ta' għana tibqa ta' priorita'. Il-Prem-Ministru għalu koll li fl-strategija il-ġdida dwar il-sigurta ta' t-toru għandu jkunem il-testjar għal konsum ta' droga bħal ma' jisir fil-kasta xorb. U għalli wahda mill-azzjonijiet li għatiħu l-għvern f'dan il rigward jgħal iż-żida fil pini fuq numru ta' kontravenzjonijiet ta' traffiku fostum għal minjuza il-mobile waqt il-soqan. Dr. Bela ir-refera għal-fat li l pini ik-kontemplati fil-liġi u ma' bil massimu ikun il-proġenerija. Fil-waqt li memx nuqqas tal leġiżlazzjoni, iżda id-deskrizzjoni tal-applikazzjoni tal-liġi hija fiddejn il-qrati. Għada tot il-ġurisprudenza ta' forsi għajxiren tas-snin ilu illi wieħed kien jeħles b'daqqa ħafifa fuq idejh, jew għandhom il-qrati tagħna jikkunsidraw illi tellaw il-xorta tal-pien l fuq, in-natura tal-pien l fuq. Il-kodiċi kriminali jippermetti diġa parametri wiesa ta' pena. Jġifieri maħniex qed nitkellmu hawnhekk dwar kwistjoni li għandek nuqqas ta' leġislazzjoni.